Ikomplu joħorġu dettalji ġodda dwar il-kuntratti ta' xiri ta' żejt fi żmien li Pippo Pandolfino kien responsabbli fil-kariga ta' Chief Financial Officer. Waqt li kienet jixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Pippo Pandolfino għalli ma kienx jaf b'dettalji ta' kif inħarġu tenders biex ikun jista' jsir il-bunkering tal-vapuri. Żied jgħid li ma kienx jaf min kien imexxi l-kumpanija Island Bankers Oils Limited, l-istess kumpanija li ftit ta' xhur wara huwa kien appuntat bħala kap tal-finanzi tagħha. U ta' min kienet dak iż-żmien l-IBOW? Ma nafx, eżattament. Ma tafx ta' min kienet u xi. Hemm kawża l-qorti, ġifieri kienu huma shareholders eżatt dak iż-żmien ma nafx. Illum nista' ngħidlek għax naħdem magħhom min kienet fi-2003, fi-2004. Eżatt. Ma tafx, m'għandekx idea. Ma jistax ngħidlek ċertezza, ġifieri tistgħu tmorru. Li tanketta Boni kien warajja ma tafx ġifieri. No ma tafx. Dwar meta kien jaħdem fl-Enemalta Pandolfino għal darba oħra wieġeb b'dan il-mod. Deċiżjoni ma konx naf minnu ħadan għax inti għandek. Mela, orret, meta x'minni ħadan. Meta stendejtu kontra dak CFO, min kien ħada deċiżjoni? You don't know, you're CFO. Għandek skont il-job description tiegħek li responsabbli anke mill-internal audit controls, u ma tafx min ħada deċiżjoni. Sa dan it-tant meta mistoqsi dwar ir-relazzjoni tiegħu mal-istess Tancred Tabone huwa qal li ma kienx jafu personalment u li ġie li ltaqa' miegħu f'xi reċiviment. Hekk kif il-membri tal-Kumitat staqsew repetutament l-involviment tiegħu ma' Tabone, inkluż il-fatt kif oħt il-mara tiegħu kienet taħdem bħala segretarja ma' Tancred Tabone, Pandolfino wieġeb li din kienet xi ħaġa irrelevanti. Meta mistoqsi dwar jekk kellux kuntatt ma' George Farrugia u Frank Sammut, Pandolfino qal li kellu kuntatt iżda qatt ma laqa xi forma ta' flus jew rigal b'ammont ta' flus sostanzjali li fal xi rigal fi żmien il-miliet. Pandolfino ddeskriva lil George Farrugia bħala persuna sensittiva u kapaċi fix-xiri ta' fuel. L-operattiv jista' jkollok hemm supplier he's not delivering, għandu cargo ħajġi delayed u dik lilna ħatamlilna problema kbira. Aħna ovvjament nafsu lil-trader, però ovvjament meta jkollok xi ħadd lokali li huwa forsi iktar sensittiv għaċ-ċirkostanzi lokali u l-impatt ta' dik u ovvjament u ħajkun iktar kapaċi jafasom biex jiddilverjaw. Pandolfino ċaħat li seta kellu konflitt ta' interess meta avviċinaw l-Ajbol waqt li kien għadu fl-Enemalta u ċaħat li l-kumpanija Ajbol seta tibbenefikat wara li l-MOBC kumpanija tal-bunkering li kienet tintuża mill-Enemalta ma baqgħetx tagħmel xogħol ta' bunkering li ma xogħol kien għadda fidejn il-kumpanija Ajbol. Intant il-Kumitat tal-Kamra se jerġa' jintaqa' nhar it-2 14 Ottubru filgħodu fejn mistenni jkompli għaddej smigħ tar-rapport tal-Awditur Ġenerali.